Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin huma favur li jsir il-proġett ta' CenturyLink. Żvela dan il-gazzetta illum li fis-sarriċ xjentifiku ħarset lejn kif jaħsbuha l-Maltin dwar il-proġett li għandu lan li naqqas it-traffiku frotta li llum hija waħda mill-ikbar uġigħ ta' ras għas-sewwieqa. Mis-sosja jekk jaqblux li l-Gvern wettaq il-proġett ta' CenturyLink, 51.6% tal-Maltin ħassew li huwa bżonjus u għalhekk iridu isir. Kienu biss 19.5% li kellhom opinjoni kontra u dan minkejja li fl-aħħar ġimgħat l-oppożizzjoni rikbet fuq it-ħassib ġenwin ta' xi wħud u ħarġet qatta bla ħabel kontra dan il-proġett. Il-kumplament tal-Maltin qalu li qed iridu jiffurmaw opinjoni. L-istariċ ħannota ta' kif jaħsbuha nies li jgħixu fi bnadi differenti tal-pajjiż u dawk favuri l-proġett dejjem qabżu lil dawk kontra l-proġett. L-iktar li għadhom inċerti għandux isir jew le huma lawċin. Il-proġett ta' CenturyLink huwa proġett b'investiment kbir li mill-imrieħel jieħu lis-sewwieqa sa qabel tibda t-tela tas-saqajja. Uħud kritikaw għax kien hemm min qal li se jinqalgħu xi siġar fi-triq li minħat tard tieħdok ir-Rabat, xi ħaġa li mhijiex minnha. Il-verità hi li b'dan il-proġett se jkunu qed jinżeraw 285 siġra iktar milli hemm illum il-ġurnata. Dan il-proġett se jinkludi 51,000 metru kwadri ta' żoni pedonali u spazji miftuħa biex jitgawdew mill-pubbliku. Se jkun hemm ukoll infrastruttura għal mezzi alternattivi b'11,000 metru kwadru ta' korsiji għaċ-ċiklisti. Il-proġett ta' CenturyLink se jnaqqas b'50% l-ħin tal-istennija għal eluf ta' karozzi li jgħaddu minn din ir-rotta ta' kuljum, bir-riżultat li jonqsu b'66% l-emissjonijiet u tniġġis fl-arja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.